Daqqet lil-Madonna fil-finali ta' X Factor lil-Prinċip William u lil-Kate Middleton fost-oħrajn. Akkumpanjat bil-violin lil-tenur Joseph Galea u s-sena li għaddi daqqet bħala solista mal-orkestra ta' Nazzjonijiet Magħuda. Il-bieraħ il-violinista Zazua Nadine Galea daqqet quddiem ir-Reġina u l-kapijiet tal-Gvern tal-Commonwealth. Tkellem magħha Mario Mikallef. Nadine Galea kienet fost seba violinisti li daqqew s-silta tradizzjonali Ingliża Shepherd's Hay fil-ballroom ta' Buckingham Palace quddiem ir-Reġina Elizabetta t-tieni, 53 kap tal-Gvern tal-Commonwealth u mistiedna distinti għall-inaugurazzjoni uffiċjali ta' CHOGM. Ħadna gost ħafna, kien hemm l-enerġija bejn il-gruppu kol kienet kbira ħafna. Konna ma nafux xulxin qabel, konna kollha minn backgrounds differenti, anka mużikali mhux ġust minn pajjiżi differenti. Il-kollegi tiegħi qalu li raw il-Prim Ministru tal-Kanada jagħmel thumbs up u Theresa May l-istess, jiena ma kontx qed inħares l'hemmhekk. Ma' Nadine Galea iltqajna l-għada quddiem Buckingham Palace. Irċevejt email out of the blue biex isqasuni biex nieħu sehem għal din l-okkażjoni. U xi preparamenti għamiltu effettivament? Iltqajna kull jum minn nhar it-tnejn li għadda, konna qed nagħmlu arranġament flimkien. Eżatt dakku għamilna t-tnejn li ta' l-erba full on. Ir-Reġina kienet l-ewwel darba li daqqejt għaliha, il-verità, ma daqqejt qabel għal Prince William u Kate Middleton. Nadine Galea hija minn Birkirkara, ta' 16 sena bdiet l-istudji fil-mużika l-Italja u sentejn wara ġiet Londra. Studjat għal 6 snin fil-Royal College of Music fejn kisbet baċċellerato Masters u llum hija violinista professjonali. Tgħallem fi skola u taħdem għal rasa. Ħafna mill-affarijiet li nagħmel huma kunċerti privati madwar Londra u anke ġieli barra minn Londra. Waħda mill-klijenti tagħna fil-fatt kienet Madonna, il-popstar, daqajna id-dar tagħha f'Londra għalija tfal. Nadine Galea, anke jekk hija mużiċista żagħżugħa, diġà għandha profil varjat b'sehem f'okkażjonijiet privati u pubbliċi fatt ta' pajjiżi Ewropej. Tistqar li l-mużika hija ħajjitha. Statini soddisfazzjon kbir, ovvjament hemm ħafna xogħol warajha, hemm li n-nies ma jarawx ovvjament għax hija karriera diffiċli. Tidher faċli ma hija diffiċli ħafna, imma t-tieni ma nibdilha ma' xejn. U minn ġenju tal-mużika lokali.